Il-Kumitat dwar l-impjiegi u l-affarijiet soċjali fi Brussell approva l-ftehim li David Casa laħaq mal-Kunsill dwar id-direttiva tal-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Dan ifisser li din id-direttiva issa jeqreb li ssir liġi. Il-ftehim ġie approvat b'31 vot favur u 3 voti kontra. David Casa qal li din il-liġi tal-Unjoni Ewropea tfisser investiment dirett fiċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea u kompla li hu pożittiv ferm li ġiet assigurata maġġoranza b'saħħitha fil-Kumitat. U dan jawgura tajjeb għal vot finali li mistenni jsir ftit ġimgħat oħra fi Strasburgu. Wara l-vot finali l-Istati membri kollhom 3 snin biex daħluha fil-liġijiet tagħhom. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew qal li din id-direttiva hi l-ewwel waħda konkreta tal-pilastru soċjali tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker, taħt ir-responsabilità tal-Kummissarji Marian Thyssen u Vera Jourova. Hija liġi li tindirizza l-ugwaljanza tas-sessi wara 10 snin fejn ma sar xejn fuq dan is-suġġett. I wkoll pass ieħor biex l-Ewropa issir aktar soċjali. Id-direttiva se tintroduċi 10 tiem ta' liv imħallas għal missirijiet u mill-4 xhur ta' parental leave kull ġenitur jista' jieħu xarejn imħallsin u li ma jkunux trasferibbli. Din il-liġi se tipprovdi wkoll 5 tiem ta' liv fis-sena magħruf bħala carers leave u dritt li jintalbu arranġamenti ta' ħidma flessibbli. L-MP Nazzjonalista qal li Malta hi waħda mill-Istati membri li se tibbenefika mill-introduzzjonijiet ta' dawn id-drittijiet f'din id-direttiva. F'dan ir-rigward, pajjiżna għadu lura meta mqabbel ma' stati membri oħra. Id-direttiva se jkollha rwol importanti biex titnaqqas id-differenza bejn il-ħaddiema nisa u rġiel, kif ukoll fl-isbilanċ fil-pagi u fil-pensjonijiet. U temm jgħid li dawn id-drittijiet għandhom jitqisu bħala servizzi soċjali u li l-ispiża għandu jġorra l-Gvern, speċjalment biex jipprevjeni tfixkil fl-immedjat lin-negozji b'mod partikolari lill-SMEs.